BirdLife Malta preżentat mandat ta' proibizzjoni fil-qorti fejn talbet għal valutazzjoni ġudizzjarja dwar il-mod kif qed tkun permessa l-kaċċa fir-rebbija ta' din is-sena fuq il-gamim fil-waqt li talbet lelu immedjat tal-istaġun sakemm isir dan l-assessment. Il-mandat preżentat fil-qorti qed jitlob lil Prim Ministru, lil Ministru tal-Ambjent u lil Ministru għal-Għawdex flimkien ma' Wild Birds Regulation Unit sabiex huma jieħdu tali azzjonijiet. Il-mandat jitlob is-sospensjoni immedjata tal-avviż legali 116 tal-2022 illi jippermetti l-kaċċa tal-gamim. Tal-avviż legali qed jiġi kontestat peress illi skont il-BirdLife imur kontra d-direttiva Ewropea dwar l-għasafar illi tieħu post kwalunkwe leġiżlazzjoni lokali. Barra minn hekk, minn meta Malta saret membru fl-Unjoni Ewropea, il-qrati Maltin għandhom l-awtorità u r-responsabilità li jiddeċiedu dwar kwalunkwe azzjoni lokali li tista' tkun biksur ta' direttivi Ewropej. Waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-qrati, il-President ta' BirdLife Malta, Daryl Grima, sqar illi il-Gvern qabeż il-linja meta fetaħ l-istaġun tal-kaċċa għal speċi vulnerabbli biksur ċar ta' direttiva tal-għasafar. Wa qal ukoll illi l-qrati Maltin għandhom l-obbligu li jsostnu l-leġiżlazzjoni Ewropea fuq kulliġi lokali u resqu l-mandat sabiex jitolbu l-qrati jintervjenu b'urġenza u jwaqfu l-istaġun.